Il-Vitals Global Healthcare, il-kumpanija li l-gvern għaddila tmexxija ta' 3 sptarijiet f'pajjiżna, m'għandix flus biex taħdem għaliex il-banek ma tawiex u aħna konna bassarna li l-VGH kienet se tikkollassa. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM, Martin Balzan, waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad. Is-Segretarju Ġenerali tal-MAM kompla jispjega għalfejn huma jaħsbu l-ftehim mal-VGH falla. Struttura ta' kompaniji, għan sejlu lek, suspettuża. Tini ħaġa il-sorsa tal-kapital, Vitals nifisa kella ftit eluf euro, ma jidirx li kella 200 miljon x'tinvesti. Thirdly, l-istruttura kif saret id-deal li inti l-ewwel titħallas u mbagħad tagħmel ix-xogħol hija kontra dak li jagħmel kull familja, kemm familja jiġi t-tifel tagħhom jgħidlu isma' tajtu l-flus biex jibnili mhux hekk isir ix-xogħol. Għas il-gvern mhux hekk normalment jaħdem, u oħra li daw qatt ma mexxew sptar u ma kellhom l-ebda kredenzjal biex imexxu sptar. Martin Balzan kompla jgħid li l-mod kif sar il-ftehim jekk il-VGH tagħlaq tkun marret aħjar milli kieku ħadmet it-tlet sptarijiet. Hawn Balzan iddeskriva l-ftehim tal-gvern mal-Vitals bħala wieħed mhux fl-interess tan-nazzjon. Li da jekk jalaq se jmur aħjar milli jekk imexxi. Jiġifieri u aħna elek jiena qed deal fażulla li kelma li kważi ma fehmni ħadd, it's a bad deal. Xi ħaġa li tagħmilha kontra qed ngħidu aħna l-interess nazzjonali. Skont l-Assoċjazzjoni Medika Maltija, il-VGH waqqet il-livell fejn jidħlu tobba. Waqqanna il-livell. U dik hija dispute li reġistrajna 3 ijiem ilu skont il-collective għadna ħankun ċar. Tajna notifika ta' dispute ta' 10 ijiem. Wara 10 ijiem uffiċjalment kont dispute. Mbagħad jew morru arbitraġġ jew nagħmlu dispute. Martin Balzan waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad appella sabiex il-gvern jirranġa l-affarijiet kif qatt għandu ċans u dan mhux biex tirbaħ il-MAM l-Assoċjazzjoni Medika Maltija imma biex il-ftehim ikun fl-interess nazzjonali. U għandek dritt tirranġa l-affarijiet, irranġa l-affarijiet mhux għax timbaħ il-MAM, għax hemm iċ-ċittadin u s-servizz pubbliku, which has a bad deal.